Il-mara tal-Ministru Clayton Bartolo baqgħet isservi bħala assistenta personali tiegħu meta suppost kienet impjegata mal-Ministeru ta' Clint Camilleri. Fl-emails tagħha ma hemm ebda ħiel ta' minuti jew dokumenti li ħadmet fuqhom u x-xogħol li tħallset għalih ma għamlitux. Tant li l-Ministru Camilleri kien qed jippermettila ma tattendix għax-xogħol fil-Ministeru tiegħu. Dawn huma l-konklużjonijiet ibsin li joħorġu mir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards illi huma kundanna ċara u bla riservi lejn il-Ministri ta' Roberta Bela. Bil-mara tal-Ministru Clayton Bartolo kienet qed iddaħħal fil-but paga ta' kważi 70,000 euro fis-sena għal xogħol il qatt ma għamlet. Dan il-każ beda fi frar 2022, ftit xhur biss qabel l-elezzjoni. Il-Professur Cassola jagħmel ilment mal-Kummissarju tal-Standards minħabba allegat nepotiżmu illi fih Amanda Muscat gawdiet minn favoritizmu. Tant illi tfajla ta' Clayton Bartolo ddaħlet mal-Ministru Clint Camilleri fil-Ministeru għal Għawdex bħala konsulent. Novembru 2020, ir-rapport ifakkar kif kien Clayton Bartolo nnifsu li daħħal lill-partner tiegħu bħala segretarja privata, dan fi żmien meta hu kien għadu segretarju parlamentari għas-servizzi finanzjarji. Imbagħad fi żmien meta sar Ministru għat-Turiżmu, il-mara ta' Clayton Bartolo tpoġġiet policy consultant, għalkemm mistess tqarret mal-Kummissarju illi r-rwol tagħha baqa' l-istess, tant illi baqgħet tagħmel xogħol ta' koordinazzjoni u mhux konsulenza. April 2021, mill-Ministeru għal Għawdex ċemplu lil Amanda Muscat sabiex tidħol magħhom ġob mill-ġdid bħala konsulent. Ma tantx damet għax sa Diċembru ta' dik is-sena spiċċat mill-kariga li suppost kellha mal-Ministru Clint Camilleri. Ir-rapport jikxef kif Amanda Muscat ma ħadmitx mal-Ministeru għal Għawdex. Lanqas iż-żewġ ministri ma resqu evidenza li għamlet xogħol ta' konsulent. Il-Kummissarju jgħid ukoll li huwa inkonċepibbli li persuna daqstant viċin ta' Ministru ma tintażilx minn Ministru kif fil-fatt provaw jalludu Clayton Bartolo u Clint Camilleri. Jiddikjaraw ukoll li l-Ministri kienu direttament involuti f'dan l-iskandlu minn flus il-poplu. Fil-konklużjonijiet tiegħu il-Kummissarju tal-Standards jgħid li f'dan il-każ iż-żewġ Ministri kisru l-etika u l-standards fil-ħajja pubblika.